5 persuni b'diżabilità se jibdew jgħixu l-ħajja indipendenti f'dar il-Madonna ta' Pinu f'Ajnsile Mawdex li hija amministrata minn Dar Arka. B'investiment ta' €250,000 dawn il-persuni b'diżabilità se jkunu jistgħu issa jintegraw ruħhom aktar fil-komunità, ħaġa li se tgħinhom kemm fiżikament kif ukoll mentalment. Dal-istazzjon tkellem mad-direttur ta' Dar Arka Dun Michael Gallia li spjega kif din hija t-tieni dar li se tinfetaħ għal għajxin indipendenti bl-ewwel waħda hija dar il-ġublew tal-ħniena. U qegħdin fil-proċess li niftħu t-tieni waħda dar il-Madonna ta' Pinu, aħna xtaqna niftħuha din is-sena feluq l-20 sena minn meta Dar Arka fetħet il-bibien tagħha, imma s-sitwazzjoni tal-Covid preżentatilna sfidi kbar illi kellna intawlu il-proċess biex niftħu din id-dar, imma l-ħolma li jmiss hija li aħna niftħu it-tieni appartament fil-komunità għal persuni b'diżabilità. Kien aktar minn 20 sena ilu li l-qassis Awċi Dun Manuel Kurmi kellu ħolma li l-persuni b'diżabilità joħroġhom mid-dar u ma jibqgħux biss wara l-purtiera tal-bib ta' barra, u b'dan kisser waħda mit-tabu li kienet għadha ħajja fis-soċjetà Maltija. Issa 20 sena wara imiss li jsir riġenerar ta' Dar Arka sabiex fija tkun tista' takkomoda bl-aħjar mod professjonali li diversi persuni b'diżabilità tetajiet differenti saħansitra anke għal uħud li ġew abbandunati. Dar Arka hija r-riżultat ta' ħolma ta' Dun Manuel Kurmi li ħass il-polz tas-soċjetà ta' żmienu u ra li kien hemm bżonn li ssir xi ħaġa. Ħadem biex ħareġ il-persuni b'diżabilità minn ġewwa djarhom, ħadem biex bena Dar Arka biex jagħtihom residenza, u anke issa li Dar Arka ilha 20 sena miftuħa, ilha 25 sena li bdiet tinbena, wasal iż-żmien li jsir refurbishment. Is-saċerdot qalilna li l-COVID-19 ġabet xi sfidi fuq Dar Arka li ġeneralment timxi fuq id-donazzjonijiet li jagħtu n-nies. Waħda mill-isfidi l-kbar tal-Covid kienet propju id-donazzjonijiet, fejn id-donazzjonijiet naqsulna b'mod drastiku, kien hemm ċirkostanzi ta' fejn id-donazzjonijiet naqsu b'80%.